qabel. Ktib ġdid bl-isem Il-Pena tal-Mewt f'Malta ser ikun qed ifakkar il-50 sena anniversarju mit-tneħħija tal-pena kapitali f'Malta. Ftit xhur il-bogħod minn dan l-anniversarju importanti, One News iltaqa' mal-awtur tal-ktieb Edward Attard li spjega kif qabel it-tneħħija tal-pena kapitali mill-kodiċi kriminali lura f'Ottubru tal-1971 il-poplu Malti kien diġà wera b'saħħa li kien kontra din il-pena ħarxa. Qal dan b'mod speċjali fl-1963 meta l-aħħar bniedem f'pajjiżna kien ġie kundannat tal-mewt qabel ma din il-pjena inħafritlu mill-gvernatur. Dak iż-żmien fit-63 meta ngħatat dik il-kundanna, il-poplu għalli. Kien tiġa għalli. Madankollu dan is-sentiment tal-poplu ma kienx l-istess wieħed li kienet tħaddem il-Knisja Kattolika f'Malta. Edward Attard spjega kif il-Knisja qatt ma kienet kontra l-pjena kapitali. Il-Knisja ma kienx kontra il-pjena tal-mewt u nistgħu ngħidu li kien riċenti, ġifieri jisu fl-2018 meta il-katekeżmu tal-Knisja mbagħad qal dina għandha tispiċċa. U spjega kif qabel ma bdiet tingħata l-forka fil-ħabs ta' Kordin qabel inbena kienu jintużaw pjazzet differenti madwar Malta sabiex dawk ikkundannati għal-mewt jiġu sfurzati jieħdu l-aħħar nifsijiet ta' ħajjithom. Kienet issir il-Furjana kien hemm żewġ postijiet. Kien hemm post lej Sarrija u post fejn illum għandna il-monument tal-gwerra. U mbagħad fir-Rabat kien hemm żewġ postijiet oħra. Kien hemm f'Miżraħ Forok, infatti il-post għadu imsejjaħ hekk, Miżraħ Forok jew Pjazza Forok, u kien hemm ukoll fuq Saqajja. Edward Attard spjegalna kif il-ktieb jinkludi fih ħarsa estensiva lejn id-dibattitu parlamentari li wassal għat-tneħħija għal kollox tal-pjena kapitali mill-kodiċi kriminali. Spjega kif hemm stejjer ukoll ta' żbalji li saru waqt l-eżekuzzjoni tal-pjena kapitali fejn fost l-oħrajn hemm dubji dwar jekk ġilix indifnu persuni ħajjin minħabba li ma jkunux inqatlu b'suċċess bil-forka. Insemmi wkoll il-moviment li kien beda anka iktar minn 100 sen ilu fej sar tentattiv biex il-pjena tal-mewt titneħħa u nsemmi wkoll l-iżbalji li setgħu saru waqt l-eżekuzzjonijiet u li il-gvern ta' dak iż-żmien kien ikkorreġihom. Fl-aħħar nett huwa nota kif dan l-anniversarju huwa wieħed importanti ħafna għal pajjiżna e kif iġelna nagħtu ħarsa lura lejn il-kisba kbira li jagħmel pajjiżna bit-tneħħija tal-iktar pjena inumana li qatt il-bniedem seta' jimponi fuq bniedem ieħor.